Minflok jipproteġu l-interess nazzjonali, il-membri parlamentari laburisti qed jippersistu li jipproteġu l-interess personali tagħhom, dan meta jibqgħu iħarsu lil Joseph Muscat. Iddikjara dan il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija fit-tmiem laqgħa li kellu mal-President ta' Malta George Vella, laqgħa li ssejħet wara l-appell qawwi li għamel l-istess Adrian Delija il-jum ta' qabel. Il-membri parlamentari minnaħa tal-Gvern qed jabdikaw mir-responsabilità tagħhom versu l-ġurament tal-ħatra lejn il-Kostituzzjoni u l-aqwa ġid ta' pajjiżna u minflok qed iġibu biss l-interess partiġan u personali tagħhom qabel kollox. Għaldaqstant min issa nabbihom bir-responsabilità politika u kostituzzjonali fil-ħarsin tal-aqwa ġid għal pajjiżna. Il-President ta' Malta fi stqarrija huwa wkoll ikkonferma li għamel dak kollu li jista' skont il-poteri li tieħi l-Kostituzzjoni fid-dawl tal-kriżi politika li għaddej minna pajjiżna. George Vella ddikjara li l-Kostituzzjoni ma tagħtih setat legali, kostituzzjonali jew eżekuttivi li jneħħi lill-Prim Ministru mill-kariga sakemm ikun għadu jgawdi l-appoġġ tal-maġġoranza tal-membri tal-Kamra tad-Deputati. Fi kliem ieħor il-President issa tefa' l-ballun f'saqajn il-Grupp Parlamentari Laburista, l-istess deputati li ripetutament iffutaw unanimament biex jiddefendu lil Joseph Muscat u lil Keith Schembri. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista kien talab lill President Vella biex jaġixxi fil-konfront tal-Prim Ministru biex bekk pajjiżna jkun jista' jħares il qudiem u jirritorna n-normalità. L-appell iżda kien dirett ukoll lejn id-deputati tal-Gvern. Inutli jkollna lil dawk li għadha pitada iridu jew qed jittentaw li jkunu fil-pożizzjoni ta' Prim Ministru ta' pajjiżna jgħidu x'se jagħmlu, jgħidu li huma favur is-salna ta' dritt, jgħidu li se jerfgħu huma responsabilità politika, iżda jibqgħu jipproteġu lil dawk li waslu l pajjiżna fl-istat li huwa llum saħaq Adrian Delija.